75% tad-dokumenti tal-vot diġà tqasmu dan hekk kif il-proċess se jibqa' għaddej sal-ġimgħa li se tkun l-aħħar ġurnata li fiha l-voti jitqasmu fid-djar wara il-proċess ikompli mill-assess. B'kollox il-Partit Nazzjonalista ppreżenta 65 kandidat għal din elezzjoni ġenerali. Minn dawn il-65 kandidat, 42 minnhom se jkunu qed jikkontestaw fuq żewġ distretti. Fuq l-ewwel distrett hemm 6 kandidati tal-Partit Nazzjonalista, fuq it-tieni hemm 4 kandidati, fuq it-tielet hemm 8 kandidati, fir-raba' distrett hemm 5 kandidati, fil-ħames hemm 8 kandidati, dan fil-waqt li fis-sitt distrett hemm 7 kandidati, fis-seba' distrett hemm ukoll 7 kandidati, fit-8 distrett hemm 10 kandidati fisem il-Partit Nazzjonalista, fid-9 distrett elettorali hemm 14 kandidat u fl-10 distrett hemm 16 kandidat li huwa l-akbar ammont ta' kandidati li l-Partit Nazzjonalista għandu fuq distrett wieħed. Imbagħad fil-11 distrett hemm 6 kandidati, fuq 12 distrett hemm 11 kandidat u fuq id-distrett ta' Għawdex li huwa it-13 distrett hemm 5 kandidati li se jikkontestaw fisem il-Partit Nazzjonalista. F'din elezzjoni ġenerali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch se jkun qed jikkontesta fuq 12 u 13 distrett elettorali. Intant jum il-votazzjoni huwa s-sibt 30 ta' Mejju fil-waqt li dawk li se jivvutaw fl-elezzjoni bikrija jista' jagħmlu dan fit-23 ta' Mejju li ġej, jiġifieri bħal nhar is-sibt ġimgħa.